San Pawl il-Baħar saret l-ewwel lokalità f'Malta fejn infetaħ mini pitch bħala parti mill-proġett internazzjonali mniedi mill-President tal-FIFA, Gianni Infantino, biex jinbnew mill-inqas 1000 faċilità simili fid-dinja għal aktar opportunitajiet lit-tfal. B'din l-inizjattiva inawgurata fi preżenza tal-istess Infantino se jgawdu aktar minn 700 tifel u tifla bi sfond differenti fl-iskola primarja tal-Kulleġġ Marija Reġina f'San Pawl il-Baħar. Fl-inawgurazzjoni, il-President tal-FIFA ippreżenta wkoll l-iskola l-ballun uffiċjali tal-organizzazzjoni dinjija u saħaq li dan mhux biss se jintuża biex jintlab il-futbol iżda wkoll bħala simbolu tal-ferħ tat-tfal meta jkunu fil-ground. Infantino tkellem fuq il-futur ta' Malta fil-futbol fejn qal il-federazzjoni qed tagħmel suċċess kemm fil-futbol tan-nisa u kemm fl-irġiel. So work has been done, but you don't measure a federation only on the result of the team, because again, otherwise only Argentina for the men would be top. You measure it with how many children are playing, with what the impact of football in the society is. And this is what we do together, and we continue and we will continue to invest together. Il-Ministru responsabbli mill-Edukazzjoni u l-Isport f'Pajjiżna, qal li biex wieħed jikber fil-futbol irid ikollu faċilitajiet meħtieġa u tenna li permezz tal-ħidma tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol, l-MFA, il-futbol f'Malta qed jimxi l quddiem. Dan huwa proġett li juri kif l-isport u l-edukazzjoni jimxu id fit u l-fatt li għażilna skola fejn it-tfal tagħna jiġu ta' kuljum u jistgħu anke jitħarġu fi proġetti sportivi hija xi ħaġa li turi kemm l-isport huwa part integrali mill-ħajja tagħna, kemm l-isport u anke l-edukazzjoni jgħinu t-tfal tagħna jilħqu dak li huwa il-potenzjal sieħ tagħhom. Ix-xogħol fuq dan il-mini pitch twettaq mill-ħaddiema tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli Omar Farrugia spjega li dan il-proġett jirrifletti l-għaqda bejn diversi entitajiet għal ġid tal-futur tal-futbol f'Pajjiżna. Il-FIFA Arena pitch huwa l-ewwel proġett tax-xorta tiegħu f'Pajjiżna u jirrifletti sinerġija bejn il-Gvern, il-FIFA u l-Malta Football Association. Ma bnejniex biss l-infrastruttura li hija importanti, iżda bnejna post spazju miftuħ fejn it-tfal tagħna jistgħu jilagħbu, jingħaqdu flimkien, jieħdu pjaċir u jkabbru l-valuri tad-dixxiplina tal-għaqda illi l-futbol iġib miegħu.